Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Ellison Mallija. Ħuti llum il-Knisja tagħmel it-tifkira ta' Santa Monika Sant'Agustin li wara għamlet ħajjita titlob għal konverżjoni ta' bina kella x-xorti wkoll tmut f'idejh u l-aħħar kelmijiet li qaltlu il-dan bina fil-port ta' Ostia meta kienu sejrin lura lejn darhom jtgħidlu idfnu l-ġisem tiegħi hawn, tortux qalbkom ma' dan il-ġisem. Imma ħaġa waħda nitlob minnkom qed tgħid lilu li kien issa ikkonverta u tammet u lil ħuh u tgħidilhom u lil Sant'Agustin għax issa sar saċerdot tgħidlu u ftakar fija meta tkun fuq l-artal. Kejjew nitolbu hekk il-mulej Alla biex il-mulej jibierek il-ġenituri mill-ulied tagħhom, partikolarment dawk il-ġenituri li huma inkwitati fuq uliedhom. L-imħabba tal-om, il-karba tal-om titlaħ dejn is-sema u l-mulej jisma' it-talba tagħha. U għalhekk fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna ejjew ħutej nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla faraġ tal-imniktin, int kollok ħniena, il-qajt id-dmuħ li Santa Monika xerdet bil-qalb għal konverżjoni ta' bina Sant'Agustin. Għat-talb tagħhom it-tnejn, għatina li aħna nibku ħtijietna biex naqilgħu il-grazzja u l-maħfra tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidina li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu lil Korintin. Ħuti, araw x'intom li Alla sejħilkom għax mhumiex ħafna fostkom li huma orrief skont il-qies tad-dinja. Mhumiex ħafna s-setana, mhumiex ħafna n-nobli. Imma Alla għażel in-nies boloħ għad-dinja biex iħawwat l-orrief, għażel id-dgħajfa fid-dinja biex iħawwat il-qawwija. Għażel il-mistmerra mid-dinja u n-nies li ma huma xejn biex iġib fix-xejn il-dawk li huma xi ħaġa. Hekk ebda bniedem ma jkun jista' jiftaħar quddiem Alla. Minnu li intom tinsabu fi Kristu Ġesu li sar għalina l-erf mingħand Alla, ġustizzja, dusija u fidwa biex bħalma hu miktub min jiftaħar ħajjiftaħar fil-mulej. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Ħin il-poplu li l-mulej għażel wirtu. Ħin il-poplu li l-mulej għażel wirtu. Ħin il-ġens li l-mulej u Alla tiegħu. Il-poplu li hu għażel wirtu. Mill-loli ta' smewiet iħares il-mulej u jara il-bnedmin kollha. Ħin il-poplu li l-mulej għażel wirtu. Ara għajnejn il-mulej fuq dawk li jibżaw minnu, fuq dawk li jittamaw fit-tiba tiegħu biex jeħilsilhom mill-mewt ħajjithom u jaħjihom fi żmien il-ġuħ. Ħini il-poplu li l-mulej għażel wirtu. Ruħna tixxenna għal-mulej u l-għajnuna u t-tarka tagħna fih jinsab il-għena ta' qalbna fl-isem qaddis tiegħu it-tama tagħna. Ħini il-poplu li l-mulej għażel wirtu. Jekk joġobkom umu bil-wieqa. Alleluja. Alleluja.
Natikom kmandament ġdid, jgħid il-mulej. Bħalma ħabbejtkom jien, hekk ukoll ħobbu intom lil xulxin. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal din il-parabola lid-dixxipli tiegħu. Għax dan bħal wieħed li kien se jisiefer u sejjaħ lil qaddejja tiegħu u ħallilhom ġidu f'idejh. Lil wieħed ta' 5 talenti, lil ieħor 2 u lil ieħor 1. Kull wieħed skont il-ħila tiegħu u siefer. Dak li kien ħan 5 talenti mar minnu fih iħaddimhom u għala 5 oħra. Hekk ukoll dak li kaħal 2 għala 2 oħra. Iżda dak li ħar wieħed mar ħaffer fl-art u ħeba flus sidu. Wara ħafna, is-sid dawk il-qaddejja reġa' lura u beda jagħmel il-kontijiet magħhom. Resaq qudiemu dak li kien ħa 5 talenti u ġiblu 5 talenti oħra u qallu: Sinjur, 5 talenti ħallejt f'idejja, nara lajt 5 oħra. Qallu is-Sinjur: sewwa għaddej tajjeb u fidil. Int kont fidil fil-ftit u jien se nafdalek fuq ħafna. Idħol fil-għena ta' sidek. Resaq ukoll dak li kien ħa 2 talenti u qallu: Sinjur, 2 talenti ħallejt li fidejja, nara lajt 2 oħra. Qallu s-Sinjur: sewwa għaddej tajjeb u fidil. Int kont fidil fil-ftit u jien se nafdak fuq ħafna. Idħol fil-għena ta' sidek. Iżda resaq ukoll dak li kien ħa talent wieħed u qal: Sinjur, lilek nafek bħala raġel aħrax. Taħsad femma żrajġ u tiġbor femma xerriċ. Bżajt u mort ħbejt it-talent tiegħek fl-art. Nara, għandek dak li huwa tiegħek. Qabeż is-Sinjur u qallu: għaddej ħażin u ħażien. Kont taf li jiena naħsad femma żrajġ u niġbor femma xerriċ. Mela kien imessek mort qiegħed flus il-bank biex meta niġi kont impur niġbor li max. Ħudulu mela it-talent u għatuh lil dak li għandu 10 talenti. Għax kull min għandu jingħatalu u jkollu iżjed ukoll, iżda min m'għandux jitteħidlu saħansitra dak li għandu. Lil dan il-qaddej bla fejda itfawh il-barra fid-dlam. Hemm ikun hemm il-biki u t-tażżejs ta' snin. Il-kelma tal-mulej. X'talenti tak il-mulej. L-ikbar talent li ta' lili u lilek tafu x'inhu eżies. Ħajjitna. Il-ħajja tiegħi fuq din l-art. Ħadd ma jenna m'għamel xi ħaġa biex jiġi jeżisti. Aħna neżistu frott l-imħabba ta' ħaddieħor. Aħna neżistu frott l-imħabba tal-ġenituri tagħna u l-imħabba ta' Alla lejhom. Mela ħajti mhijiex tiegħi. Ħajti hija rigal li Alla tani biex jien inħaddmu. Biex jien ma nitgħażżinx. Biex jien nikber fil-erf tiegħi. U fil-erf kif rajna fl-ewwel qari mhuwiex tant l-erf l-intelligenza imma l-ħajja tagħilna Alla biex aħna narfu
il-kobor tal-imħabba ta' Alla. Danu il-bniedem għaref. Danu il-bniedem li ħaddem it-talenti tiegħu. Il-mulej tefa' fina din il-grazzja tiegħu li kontinwament taħdem fina l-Ispirtu tiegħu, imma qiegħed fina biex aħna insiru nixbħuh, biex aħna nħallu l-kelma tiegħu tmexxina, biex aħna wkoll nkunu kapaċi naċċettaw, ngħinu, inħobbu, naħfru lil xulxejn. Iju għalhekk nitolbu l-grazzja l-mulej Alla. Għandna li qegħdin f'dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pino, biex il-kelma ta' Alla inħalluha tibdilna. Araw x'għamlet Santa Monika llum qegħdin nagħmlu it-tifkira tagħha. Bit-talb tagħha, bis-sagrifiċċji tagħha hija bidlet u waslet biex bina jaraf lil Kristu. Sabina Wistejn kien bniedem għaref, imma jsib il-erf veru mhux fl-intelligenza ta' moħħu, imma meta qalbu tinfetaħ għal Alla. Alla jatina li ħajjitna hija don tiegħu u jfakkarna fl-emejja l-kbar li huwa dejjem jagħmel magħna bil-grazzja tiegħu. Fiduċjużi għalhekk f'imħabbtu nitolbu l-mulej u ngħidulu fit-tieba tiegħek mulej ismana, fit-tieba tiegħek mulej ismana. Mulej ibad fil-Knisja tiegħek nies li bil-kelma u bl-eżempju tagħhom jgħinu l-bniedem jaraf l-imħabba tiegħek, nitolbu fit-tieba tiegħek mulej ismana. Mulej għejn lill-bnedmin kollha tad-dinja jingħaqdu f'familja waħda huma jivvalorizzaw il-għan bla qies ta' kull poplu u kultura, nitolbu. Mulej għallimna nilqgħu b'imħabba lil kulħadd, l-aktar lil dawk li huma fil-bżonn, għax fihom aħna mistiedna naraw il-wiċċ tiegħek, nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż ta' Omna Marija, il-mara li laqet il-kelma, il-mara li tatna lil Kristu. Għamel li l-familji tagħna ikunu bennina fejn il-kelma ta' Kristu tieħu l-forma tagħha fil-ħajja tagħha ta' kuljum, nitolbu. Mulej, int li smajt il-biki ta' Santa Monika, ilqa l-preokkupazzjonijiet tal-ġenituri, ilqa s-sofferenzi u l-qteħ il-qalb tal-morda tagħna. Għati l-għajnuna lil dawk kollha li jduru bihom, nitolbu fit-tieba tiegħek mulej ismana. U Alla li f'imħabba kbira tiegħek tagħmel kollox tajjeb, nissel fina wkoll sentimenti ta' tama u fiduċja sabiex fl-impenji tagħna tal-ħajja ta' kuljum infittxu nagħmlu dejjem dak li jibqa' bi Kristu Siedna. Birek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobż li din nofrulek frott tal-artu xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobż tal-ħajja. Birek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li din nofrulek frott id-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ.
jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Ser nofrulek mulej il-vittma qaddisa fit-tifkira ta' Santa Monika fiċ-Ċokontana nitolbu biex dan is-sagrifiċċju tatina il-maħfra tad-dnubietna u s-salvazzjoni bi Kristus Siedna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna il fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Lilek tfaħħar il-ġemma tal-qaddisin fis-sema u l-ġieħ li inti tagħtihom għall-mekti tagħhom huwa ġieħ mogħti lill-istess doni tiegħek. Int għallimna bl-eżempji ta' ħajjithom u tieqaf magħna bil-għajnuna tat-talb tagħhom. U aħna imdawrin minn sħaba hekk kbira ta' xhieda, qalbna qawwija niġru t-triq li għandna qudiemna biex niksbu magħhom il-kuruna tas-sebħ minsuġa minn wart li qatt ma jitbiel bi Kristus Siedna. Għalhekk mal-anġli u l-arkanġli, mal-ġemma kottrana tal-qaddisin intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola ta' smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewwiet. Qaddis ta' sewwient mulej inti lajn ta' kull qudusija, qaddis għalik li tolbu b'dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati, ħaj il-ħobs, radd il-ħajr, qasam dan id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem, id-dem li jxxerrita għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħek. Danu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex ogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-Ċokontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'Kutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqaddsa Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu,
Jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kull matina llum, aħfrilna dnubietna, aħfru l-minuħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrid iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi. La tħariex lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jent trid fija, jent li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet ta' dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Iżdejt kelma waħda.
qiegħed f'qalbna, qiegħed fina. Ejjew fiskiet kull wieħed u waħda minna jagħmel ir-ringrazzjament personali tiegħu. Nitolbu. Inti mlejtna mulej bid-doni qaddisa tiegħek fit-tifkira ta' Santa Monika. Għamel li bil-qawwa tagħha nitnatfu minn ħtijjietna u dejjem nitwettqu permezz tagħhom bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kejjew illum ngħidu dawn it-tliet avamarijiet il-Omna Marija f'ġieħ 3 ijiem li l-ġisem tagħha dam fil-qabar u nofruhom għal ġenituri biex ikomplu jagħtu edukazzjoni nisranija mibnija fuq il-valuri jinsara lill-uliedhom. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna Tapinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.